Sinjura Wekker titlaq ġrija it-tielet u l-aħħar semifinali mill-Assigura Championship, Kampjonati li s'sa tagħna żewġ semifinali mill-Lisba, naddu għal din li propju laħħar, l Wahda min tlet semifinali biex bekk il-12 il-parteċipant jina du għawek għal-dikrija il-finali ta' ġimma ta' bin numru 1 għawek għan l l 2 Max Smiley, 3 Dreams Happen, 4 Hope You Step on It Lego, 5 Cruise, 6 Concerto Star bin numru 7, mbat insibu l-Dambart, 8 Durga del Valerin, 9, għanna l dakriwa Kristal Piergi 10 Epifan, 11 vanji San 12 Durfan għawek bidu uffiċali ta' din l tġi għedin għaw il-bidu ta' jibemmek għal-Dreams Happen, kif hope you step on elego, u hope you step on ta' il-baldakino li nesċilu jmur fuq u dim minn dreams happen il-lum tinsap misju nisju għamin Cliffer kalleja fl-ħarderi taħħa kienet u koll misju għamin ġereja differenti din id-debba dreams happen wara jamur u bat ta' l-ora frendo li bħalissa t emmek pemmek tiret pozizjoni din segwita minn Cruz, sissa sa maqbut filmik xuf femmek Paul Gallia bil-zimel tijaw numru durfan jitħol mal-naħa tarreil emmek Kicker fil-raba pozizjoni mal-naħa ta' ġewa, mbat wara għandu li l-dan bar, li għaktar il-barra minnu is sip emmek l-mek smajli jumbat il l uħrajn il-li ikomplu jisegwu fostom għanna emmek u koll l-dawk il-parteċipanti Vangi Khan, Scott kifu ukoll il-zimen mek ta' xerise Farrugia propju durga Valerin u dim l-axar pozizjonat emmek fejn għanna l-epifan. Da nizmima li duru għawek għal darbohra boħra fi dritta u dimna għaddew l elf metru mid distanza ta' 2140 metru għal dawn il parteċipanti għet iżom pace tajje pa' hope you step on ego u l-missjon minnaw il-balda kino li kompli emmek javvanza fil-lead ta' din il tiġija minn dak li debba dreams happen emmek li zom dejjem il-pokit ta' għara bad bat ma' barra tagħhom. għanna l-polga. Permessa a eh, cruz li compli e segue fil tirata eh, posizione e eh, macchia filmic. show, ora ha daيم il-zimel Max Smiley un bat ma naħda ġewa tijaw dan għandu l-ker dell-up, kif ħafna ġereja edini tolbu l ta taħħom sabiex jizidu il-pass, kif hop ju on the ego ed jiprofa jiddistakka l-avversarji ta' prova jiprofa jievita attakki jawek kruċjali f'dawn laħħar 500 metru ta' din il-tiġri jewa hope ju on il-ego il-li ma jistajqlab xej minn warraħ l-dreams happen li tkompli il-segwi minn ebda diffikultar, kli fertikalleja, kruż man naħda barra, un bat Max Miley għanna l

Li fu il li jitlu ras imbrass fuq il-ġister, salva postu għemmek fil-raba pozizjoni il-zimel ta' Clifferti Kalleja, propju Dreams Happen, Deba Dreams Happen li lafta mela, i, bil-raba post u d-dim, durfan, kif dawni zmima nisanajdu għek kellom tiġrija oħra mill lisbaħ għawda l-aktar, rod migat per dak ta' dak li juwa mek smajli li kien nisanajdu għek parkjat għara zimel fil-mikxuf, tulli triqolla li l-sprint tijaw taħrebħa jek propju f'din il-tiġrija għal Max Smiley dinija u koll tini rebħa ġewa pajizna jaddi u koll il-sewi propju ta' solitu tijaw Paul Galia fejn dan ikollu jikkontenta għus probabli bittini pozizjoni per mesta Cruz. Il-rizultat uffiċjali ta' tmin tiġrija t u l-axħar semifinali tal klassi gold konfermat rebħa numru t-nejn il-ġermaniz Max Smiley taħt il-gwida ta' Rodney Gatt f'medja ta' minuta 15.3 fil-kilometru, fit-tini pons n-numru 7 Dumbar u Redent Magro, fit-tini pons n-numru 5 Cruz u Paolo Gallia fit n Dreams Happen u T. Kalleja n-numru 6 skwalifikat. t-tini trapħaw kol e ta' dan il-nofstanar għal Rodney Gatt, illi jersa fosna u kol Rodney, id-najdu t-tini suċestijak lum sissa ovvjament, ma dan il-nofs ta' minn minna għdubju, nofs ta' nar ta' jiffermu rodni għad barra u banki piazzamenti. Ġurnata ta' kalla ġurnata ta' koll, għax ġurnata ma ta' jibax yani ta'. Ekku. Jien jekna għaxxol, iz-zimel, ġurnata ta' Ekba 100 metru 100 min min minna għdubju kienu importanti u kol għal max maħi li dan nizim il-ġagmanis biex il-axħa u fi dritta finali għamellat taktijaw. Bat wara zim il-tajab għafna, zim il-sataj għasanni. Kxiftu l-axħar <laughs> mitej u zim il-kina maħali ċej u għamellat <laughs> dritta jib. Minna da tibda l-luġiħta <laughs> għasissa l-għodni għad biex id-deċidi l-min sej suq fil-finali. Narawada, bat narawada, xie uħroċ. Tukal sej, Thank you. The official result of the eighth race, the third final for four-class Gold Trotters. Winner host with number two, Max Smiley, driven by Rodney Gott. Average time of 153 per kilometer. Second, number seven, Dunbar and Redent Magro. Third, number five, Cruz and Paul Gallia. Fourth, number three, Dreams Happen and Clifford